L-ICF mandek xalfejn tinvesti fis-soundproofing u l-insulazzjoni għaliex dawn huma diġà karatteristiċi li ssib f'din il-blokka. Mentri il-ġebla normali jekk tixtieq tagħmel l-insulazzjoni soundproofing tittamilhom apparti u dan ħajħodlok aktar spazju mid-dar għaliex is-soundproofing u l-insulazzjoni jitqiegħdu fuq il-ħajt tad-dar. L-ICF tiswa aktar mill-ġebla normali, però għandha ħafna vantaġġi għaliex fi ħafna karatteristiċi fija stess, bħalma semmejt l-insulazzjoni u soundproofing huma eżempju. Il-ġebla normali tiswa inqas, però ma għandix dawn il-vantaġġi. L-insulated concrete form tnaqqas l-ammont ta' ħaddiema li għandek bżonn biex tibni blokka. Għaliex tant kemm hija ħafifa li persuna waħda tista' tella diversi blokok fuq il-post f'salt wieħed. Tnaqqas ukoll l-użu ta' makkinarju li għandek bżonn, bħal eżempju l-cranes, mentri blokka normali bil-fors li għandek bżonn bosta ħaddiema u l-makkinarju għandek bżonn ukoll. B'din il-blokka u verament faċli biex tagħmel l-installazzjonijiet tal-ilma u tal-elettriku għaliex biex taqta' minn ġofija u faċli immens. Il-ġebla normali għandek bżonn apparat apposta biex taqta' minn ġofija u għalhekk jista' jtawwal il-proċess ta' dawn l-installazzjonijiet. L-ICF tant kemm hija effiċjenti li bejn wieħed u ieħor tifranka 75% tal-enerġija li tuża fid-dar tiegħek aktar mill-ġebla normali.